Il-ġimgħa kmieni wara nofsinhar il-Kunsill Lokali tal-Gżira u r-rappreżentanti tal-Midi poġġew madwar mejda biex jippruvaw isibu soluzzjoni għall-aċċess għall-baħar ta' Manuel Island. Il-Kunsill Lokali tal-Gżira propona li jinfetaħ passaġġ għall-pubbliku illi wassal kemm għall-baħar tan-naħa ta' Tislima u kif ukoll il-baħar li jagħti għall-Belt Valletta. Fil-waqt li l-kumplament ta' Manuel Island tibqa' magħluq għall-pubbliku. Dan raġunijiet ta' sigurtà u ta' żamma tal-postijiet storiċi. F'kummenti ma' One News is-sindku Konrad Borġmanxe stqar li l-Kunsill Lokali tal-Gżira offra li jaqsam l-ispejjeż għas-sorveljanza u li jgħin biex iż-żoni ristretti tal-kumplament ta' Manuel Island jingħalqu kemm jista' jkun malajr. F'talba raġonevoli l-Kunsill kien lest jaqbel li sakemm din infrastruttura titlesta u s-sistemi ta' sigurtà jkunu installati, l-aċċess tal-baħar jingħata mit-tmieta fil-għodu sa tmieta fil-għaxija. Il-rappreżentanti tal-Midi, il-Kap Eżekuttiv Luke Coppini u s-segretarju tal-Kumpanija Darren Azzopardi kienu ppreżentati bil-pjan tal-Kunsill, li ma' pjan kellu jkun approvat mill-Bord tal-Midi qabel jaslu għall-ftehim. Qabel ma seħħet din il-laqgħa il-komunikazzjoni bejn il-Kunsill Lokali tal-Gżira u l-Midi kienet tissir permezz ta' itri pubblikati lill-mezzi tax-xandir. Kien wara laqgħa tal-Kunsill Lokali lill-Ħamis is-Sindku Borġmanxe bat itra jinforma lill-Midi li l-Kunsilliera unanimament iddeċidew li formalment jitolbu aċċess għall-forxol. Il-Midi rispondiet bitra mill-avukat tagħha fejn tenniet li m'għandha l-ebda obbligazzjoni fil-kuntratt iffirmat mal-Gvern fis-sena 2000 li tipprovdi aċċess għall-perimetru tal-baħar. Rispettivament mid-deċiżjoni tal-Bord tal-Midi, is-Sindku Konrad Borġmanxe saħaq illi l-clean-up organizzata s-sibt s-sir xorta waħda. Madankollu appella biex kulħadd iżomm l-ordni u biex ħadd ma jieħu il-liġi f'idejh.